Fl-ittra apostolika Porta Fidei dwar is-sena tal-Fidi, il-Papa Benedittu XVI jgħid li l-kredu huwa kliem li fuqu mibnija il-fidi ta' omna il-Knisja fuq il-pedament sod li hu Kristu il-Mulej. Il-kredu huwa l-istqarrija tal-fidi tagħna, is-simbolu ta' twemmin li nħadnu. Il-kredu huwa l-istqarrija bil-fomm ta' dak li hemm fil-qalb u fl-intellett, dak li rrid ngħix. Min jgħid jiena nemmen ikun jgħid jien nintrabat ma' dak li aħna nemmnu. Din l-għaqda tagħna fil-fidi titlob minna diskors komuni dwar il-fidi tagħna, lingwaġġ li jkun regola għal kulħadd u jgħaqqad lil kulħadd fl-istess stqarrija tal-fidi. L-ewwel stqarrija tagħna issir fil-Magħmudija, għaliex l-ewwel simbolu tal-fidi huwa dak li jingħata lilna bit-tiswib tal-ilma fuq rasna, fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Dakinhar min jitgħammed jew inkella il-ġenituri u l-parriniet f'ismu jistqarru it-twemmin komuni tal-insara waqt li jiġħdu lix-xitan u l-emil kollu tiegħu. Temmen falla l-Missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art? Iva nemmen. Temmen f'Ġesu Kristu Sidna l-Iben waħdini tiegħu li twielet minn Marija Verġni u bata u miet u difnuh qam minn bejn l-imwiet u qiegħed fil-lemin tal-Missier? Iva nemmen. Temmen fl-Ispirtu Santu l-Knisja Mqazza Kattolika, ix-xirka tal-qaddisin, il-maħfra ta' dnubiet, il-qawma tal-imwiet u fil-ħajja ta' dejjem? Iva nemmen. Din hija l-fidi tagħna, il-fidi li matul din is-sena ta' grazzja qed inkunu mistiedna biex nerġgħu niskopru mill-ġdid. L-eqdem katekiżmu tal-Knisja Kattolika insibuh fil-Kredu tal-Apostli li jmur lura sal-ewwel żminijiet tal-Knisja. Imbagħad bejn is-sena 325 u 381 il-konċilji ta' Niċċeja u Kostantinopli fasslu verżjoni ġdida li kienet aktar espliċita u aktar dettaljata minn dak ta' qabel. L-istqarrija tal-fidi tagħna tibda minn Alla, għax Alla huwa l-bidu u t-tmiem ta' kollox. Il-kredu jibda b'Alla l-Missier għax il-Missier huwa l-ewwel persuna tat-Trinità Qaddisa. Jibda bil-ħolqien tas-sema u tal-art, għaliex il-ħolqien huwa l-bidu u l-pedament tal-emejjel kollha ta' Alla. Il-fidi nisranija hija twemmin f'Alla wieħed li minnu ġej kollox u mingħajru ma sar xejn. Minħabba f'hekk, il-kredu jitkellem kollu kemm hu dwar Alla. U fejn jissemma l-bniedem jew id-dinja, dawn jissemmew f'relazzjoni ma' Alla u l-pjan tiegħu għas-salvazzjoni tal-bniedem. Spiss huwa mqassam fi 12 artiklu, imma l-artikli kollha tiegħu jiddependu mill-ewwel wieħed. B'xi mod jew ieħor huma kollha jfissru u jgħinuna nifhmu aħjar l-ewwel wieħed. Jiena nemmen f'Alla l-Missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art. Dan huwa l-bażi ta' twemmin kollu. Kollox jiddependi minnu u kollox mibni fuqu. Mhux it-twemmin tagħna biss, imma saħansitra wkoll l-istess eżistenza tagħna. Alla huwa wieħed u ma hemmx ħliefu. Alla huwa ħaj u ma jmut qatt. Alla hu tieba u ħniena. Alla hu dak li hu. U għax hu dak li hu, allura huwa l-verità. Alla huwa mħabba u fl-imħabba infinita tiegħu għall-umanità huwa wera lilu nnifsu lill-bniedem. Iżda fl-istess waqt baqa' misteru. Mhux misteru li jżommna l-bott minnu, imma wieħed li jistedinna nersqu lejh biex insiru nafuh aktar. U din il-fidi tagħna f'Alla twassalna biex induru lejh biss bħala dak li hu l-ewwel bidu tagħna
u t-tmiem aħħari tagħna. It-twemmin nisrani sa mill-bidunet tal-Kristjaneżmu kien mibni fuq il-misteru tat-Trinità Qaddisa. Alla wieħed fi 3 persuni, fejn il-Missier huwa Alla, l-Iben huwa Alla u l-Ispirtu Santu huwa Alla. Huma 3 persuni divini, distinti minn xulxin għax il-wieħed mhux l-ieħor. Huma 3 persuni indaqs fil-kobor tagħhom, fejn l-ebda persuna minnhom ma hija akbar jew iżgħar mit-tnejn l-oħra. Iżda minkejja d-divinità ta' kull waħda mit-3 persuni u minkejja d-distinzjoni vera tagħhom minn xulxin, madankollu mhumiex 3 allat, iżda Alla wieħed. Fiċ-ċokon ta' moħħ il-bniedem, huwa ma jista' qatt jasal li jifhem l-immensità tremenda tal-kobor tal-Alla. Minħabba f'hekk, bosta jiġħdu din il-verità kbira li ma kixfetix il-Knisja imma li kienet rivelata lilna minn Kristu innifsu. Wara li fl-ewwel artiklu tal-Kredu stqarrejna twemmin tagħna falla l-Missier, imbagħad ngħaddu biex nistqarru wkoll it-twemmin tagħna fit-tieni persuna tat Trinità Qaddisa. Nemmen f'Ġesu Kristu Ibnu wieħed Sidna. Meta fil-pjan tal-Alla kienet waslet il-milja ta' żminijiet, Alla bagħat lill-Ibnu imwieled minn mara u imwieled taħt il-liġi biex jifdi lil dawk li kienu taħt il-liġi u hekk aħna nkunu adottati bħala ulied Alla. Tant u trement dan il-kliem illi kieku ma kitbux San Pawl ma konniex nissugraw ngħiduh aħna. Meta bin Alla sar bniedem, aħna sirna ulied Alla. Din hija l-aħbar it-tajba li kull nisrani huwa msejjaħ li xandar. Fil-qalba ta' din l-aħbar hemm Ġesu Kristu nnifsu. Fit-tielet artiklu tal-Kredu nistqarru hekk dwar Ġesu Kristu. Kien konċeput mill-Ispirtu Santu u twieled minn Marija Verġini. Dan huwa misteru ieħor tal-fidi tagħna. Misteru mhux għax ma nifhmuhx, imma għaliex juri l-kobor ta' Alla. Juri kemm hija tremenda l-imħabba tiegħu għall-bniedem. Dan huwa l-misteru tal-inkarnazzjoni. Fl-Evanġelju skont San Ġwan naqraw li l-Verb li sa mill-bidu kien ma' Alla u sa mill-bidu kien Alla, dan l-istess verb sar bniedem u għammar fostna. Il-kelma tal-Alla tilbes il-miżerja tan-natura umana kif din kienet tħassret konsegwenza ta' dnub. Dan it-twemmin fl-inkarnazzjoni tas-sew tal-Iben tal-Alla huwa s-sinjal li jagħżel ir-reliġjon nisranija minn kull reliġjon oħra. Il-Knisja Kattolika il-ħin kollu tistedinna nirriflettu flimkien dwar dak li nemmnu u nistqarru fil-kredu li ngħidu. Fir-raba' artiklu tas-simbolu tal-fidi tagħna nistqarru li nemmnu li Ġesu Kristu bata taħt il-ħaq ta' Ponzju Pilatu, salbuh, miet u difnuh. Il-predikazzjoni tas-salib sa mill-bidunet kienet meqjusa bħala skandlu għall-Lut u bluha għall-pagani. Imma għal dawk li jemnu, is-salib huwa turija tal-qawwa ta' Alla. Il-misteru tal-fidwa tagħna ma jintemx fuq il-Kalvarju bil-mewt u d-difna ta' Ġesu. Għaliex kif kiteb l-Apostlu Pawlu u kif nistqarru fil-5 artiklu tal-Kredu, ngħidu li wara l-mewt tiegħu Ġesu Kristu niżel fil-limbu u wara 3 ijiem qam mill-mwiet. Kristu miet tas-sew
u kien mal-mejtin. Meta fl-ewwel simbolu tal-fidi, l-ewwel insara daħlu l-kliem li Kristu niżel fil-limbu, huma rridu jinsistu dwar ir-realtà tal-mewt tiegħu u allura iċ-ċaħda ta' dawk li kienu jgħidu li Kristu ma mietx tassew imma der biss li kien mejjed. Kristu miet tassew u Kristu qam tassew mill-imwiet fit-tielet jum. U fil-verità tal-qawmin tiegħu nilmħu l-assigurazzjoni tal-qawmin tagħna. Għax fi Kristu id-batija u l-mewt ma kellhomx l-aħħar kelma. Ta' dan il-fatt storiku kienu bosta dawk li taw ix-xhieda personali tagħhom, fosthom ukoll uħud li ma kinux emnu li dan qatt seta' jiġri. Dak stess li jinsista li jekk ma jarax b'għajnejh u jmiss bidejh jibqa' ma jemmix, wara kellu jistqarr mulej tiegħi u Alla tiegħi. Dak li qallu Kristu dakinhar kien qed jgħidu l-aktar għalina. Inti emmint għax rajtni, imma imberkin dawk li ma rawx u emmnu. Fl-Evanġelju skont San Mark naqraw li il-mulej Ġesu wara li kellem lill-apostli tiegħu kien imtella fis-sema u qagħad in-naħa tal-lemin ta' Alla. Fil-fatt, dan huwa is-sitt artiklu tal-kredu tagħna. Ġesu tela fis-smewiet qiegħed in-naħa tal-lemin ta' Alla l-Missier li jista' kollox. It-tluħ ta' Kristu fis-sema huwa id-dħul definittiv tal-umanità ta' Ġesu fis-saltna tal-Alla fis-sema, minn fejn qatt jerġa' jiġi. Ġesu Kristu, ir-ras tal-Knisja, mar qabilna fis-saltna glorjuża tal-Missier biex aħna, il-membri tal-ġisem tiegħu, ngħixu bit-tama li darba qatt inkunu għal dejjem miegħu. Din mhijiex xi tama firħa għaliex kien huwa stess li wieħed lid-dixxipli tiegħu sejjer inħejjilkom post u wara nerġa' niġi biex noħodkom miegħi, ħalli fejn inkun jien hemm tkunu intom ukoll. Imma għalkemm Ġesu kien imtella s-sema, huwa sab mezz kif jibqa' magħna. Għandna lilu magħna fil-kelma t'Alla. Kien hu li tajjenna, anzi, kien huwa stess il-kelma t'Alla inkarnata biex tgħix u tammar fostna. U dan mhux biss 2000 sena ilu, imma saħansitra anke illum. U għadu magħna fl-Ewkaristija, għaliex kien hu li qalilna min jiekol ġismi u jixrob demmi jgħix fija u jiena fih. U għadu magħna fil-persuna tal-oħrajn, għaliex huwa qal dak li tagħmlu mal-iżgħar fost ħuti tkunu qed tagħmluh miegħi. U għadu magħna fil-komunjoni ta' bejnietna għax wedna li fejn tnejn jew tlieta jinġabru f'ismu hemm huwa jkun f'nofshom. Fis-seba' artiklu tal-Kredu, il-Knisja tfakkarna fit-tieni miġja ta' Kristu. Min hemm għandu jiġi biex jagħmel il-ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. Ġesu ġie l-ewwel darba 2000 sena ilu u twieled bħala tarbija fl-għar f'qajjar ta' Betlehem. Iżda hu għandu jerġa' jiġi fil-glorja kollha tiegħu fl-aħħar tad-dinja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. Naqraw fl-ewwel versi tal-Evanġelju ta' San Ġwan li kollox sar bih u mingħajru ma sar xejn. Kollox ġej minnu u kollox risaq lejh. Huwa il-bidu u t-tmiem ta' kollox. L-aħħar artikli tal-istqarrija tal-fidi tagħna huma marbuta mat-tielet persuna tat-Trinità imqazza. Fit-tmien artiklu tal-Kredu nistqarru l-fidi tagħna fl-Ispirtu Santu. Nemmen fl-Ispirtu Santu. Waqt l-aħħar ikla tiegħu mad-dixxipli qabel ma bata u miet,
Kristu qal lid-disċipli tiegħu semmur għand il-Missier u minn hemm nibatilkom id-difensur, l-Ispirtu tal-verità li jwassalkom għall-verità kollha. U meta jiġi, juri lid-dinja li għandha żball. Huwa biss min għandu fih l-Ispirtu ta' Alla li jista' jasal li jara fil-verità. Kull twemmin ieħor li mhux ġej minnu huwa fals. Għax il-verità hija waħda, dik li ġejja minnu. Kif jistgħu qatt il-bnedmin jħaddnu ħsibijiet opposti għal xulxin u fl-istess waqt jippretendu li dawn huma kollha verità? Sakemm ikun hemm imqar bniedem wieħed li ma jħallix lilu nnifsu jintrebaħ u jinħakem minn l-Ispirtu ta' Alla, allura fid-dinja ma tista' qatt issaltan assoluta il-verità. Fid-9 artiklu tal-Kredu nistqarru it-twemmin tagħna fil-Knisja. Nemmen fil-Knisja imqazza Kattolika. Kontrarjament għal dak li għadhom jaħsbu xi wħud, il-Knisja mhix biss magħmula mill-Papa, mill-Isqfijiet u mill-qassisin, imma minna l-koll, mill-imamdin kollha. Kemm drabi nitkellmu u nikkritikaw lill-Knisja daqs li kieku din donna xi realtà il-barra minna u ninsew li anka aħna parti minn din il-Knisja. Il-Knisja hija mwaqfa minn Kristu biex tkun il-poplu tal-Alla magħmul minn dawk kollha li jemmnu u jistqarru lil Ġesu bħala il-mulej tagħhom. Il-Knisja hija l-ġisem ta' Kristu, fejn Kristu nnifsu huwa r-ras u kull wieħed u waħda minna niffurmaw parti mill-kumplament tal-ġisem. Il-Knisja hi u għalliema. Għax tħobb lill-ulieda u tipprovdilhom il-mezzi meħtieġa għall-għejxien spiritwali u għas-salvazzjoni tagħhom. Hija għalliema għax twassal lill-ulieda u lill-bnedmin kollha il-veritajiet li hija stess irċeviet mingħand Alla innifsu. Il-Knisja hija wkoll oħt u għaddejja. Hija oħt li taqsam magħhud tal-bnedmin l-oħra l-għena u t-tama, in-niket u tħassib tagħhom. Ma hemm ebda ħaġa li tassew tal-bniedem li d-disċipli ta' Kristu wkoll ma jħossuhiex f'qalbhom. Hija għaddejja għax Ġesu Kristu, il-mexxej u mgħallem tagħha, hekk għamrilha. Il-kredu li nistqarru jorbot il-fidi fil-maħfra ta' dnubiet mal-fidi fl-Ispirtu Santu. Nemmnu fil-maħfra ta' dnubiet. Dan nistqarruh fl-10 artiklu. Il-kredu jorbot ukoll din l-istqarrija mal-fidi tagħna fil-Knisja u fix-xirka jew aħjar l-għaqda tal-qaddisin. Kien Kristu nnifsu li dakinhar stess li qam mill-imwiet nefaħ l-Ispirtu Santu fuq l-Apostli u tom ukoll is-seta li jaħfru id-dnubiet. Il-Magħmudija hija l-ewwel sagrament u s-sagrament prinċipali għal maħfra ta' dnubiet għax taqadna ma' Kristu li miet għal dnubietna u rxoxta għal ġustifikazzjoni tagħna. Iżda il-grazzja tal-Magħmudija ma teħlisniex mid-djufija tan-natura tagħna għaliex b'konsegwenza ta' dnub li ħassara, in-natura ma tiqaf qatt tiġbidna lejn il-ħażen. U quddiem din ir-realtà, min jista' jkun hekk b'saħħtu u hekk attent li jeħles dejjem mill-ġerħat kollha ta' dnub. U għax Kristu ried li l-Knisja tiegħu tkun f'ismu għajn ta' maħfra għall bnedmin kollha, u minħabba li n-natura mħassra tagħna ma tieqaf qatt tiġbidna lejn il-ħażen, allura kien meħtieġ ukoll li minn barra il-Magħmudija il-Knisja jkollha wkoll is-seta li taħfer id-dnubiet ta' dawk li jindmu.
Il-kredu nisrani kollu l-istqarrija tal-fidi falla l-missier, l-liben u l-Ispirtu Santu jwassal għal qofol tiegħu bl-istqarrija tal-qawmin mill-imwiet fl-aħħar ta' żminijiet. Dan nistqarruh fil-11 il-artiklu. Nemmen fil-qawmin mill-imwiet. Aħna nemmnu b'fidi ferma u għalhekk nittamaw li kif Kristu qam mill-imwiet u bekk rebaħ fuq il-mewt, hekk ukoll aħna qed inqumu mill-mewt fl-aħħar jum. B'dan it-twemmin nifhmu li wara l-mewt ma jkunx hemm biss ir-ruħ immortali li ma tmut qatt, imma wkoll il-ġisem mejjed tagħna jerġa' jieħu l-ħajja. Huwa kontra l-fidi nisranija kull twemmin dwar ħajjiet differenti wara l-mewt. Hekk in-nisrani ma jistax jemmen fil-reinkarnazzjoni għax din tmur kompletament kontra dan l-artiklu tal-fidi nisranija. Fl-aħħar artiklu tal-kredu 12 nistqarru it-twemmin tagħna fil-ħajja eterna. Nemmen fil-ħajja ta' dejjem. Minkejja li ħadd minna li għadna hawn għadu qatt ma għadda minnhom, madankollu il-fidi taċċertana mir-realtajiet ta' wara l-mewt. Immedjatament mal-mewt isseħħ il-ġudizzju partikolari tal-individwu. Il-mewt ittemm il-ħajja tal-bniedem li matula jista' jilqa' jew jiċħad il-grazzja t'Alla. Jekk il-bniedem jasal f'dan il-mument fi stat ta' grazzja u allura imxenna biex jingħaqad m'Alla, għaldaqstant jirċievi dak li f'ħajtu jkun ixxenna għalih. Dan insejħulu il-ġenna, il-post li Alla ħejja għal dawk kollha li jħobbuh u li jixtiequh. Minkejja din ix-xewqa fina biex ninaqdu ma' Alla, spiss jiġri li naslu għal-mewt b'qalbna għadha marbuta ma' bosta ħwejjeġ ta' din id-dinja u li allura dawn il-ġibdiet li jkollna ma' din l-art ma jħallunix ninaqdu b'mod sħiħ u perfett ma' Alla qabel ma nissaffew għal kollox minnhom. Dan l-istat ta' tisfija huwa il-purgatorju. B'ħasra kbira iżda ikun hemm min bażla ħilsa tiegħu li jiddeċiedi kontra Alla. Min ma jħobbx lil Alla ikun huwa stess li jagħżel kontrih. Iżda aħna mwissija wkoll li anke dawk li ma jħobbux lil proxmu tagħhom jistgħu jsibuha diffiċli li jsalvaw. Ikunu huma stess li jażlu għalihom l-istat ta' dannazzjoni fl-infern. Fl-aħħar ta' żminijiet ikun hemm il-qawmin tal-mejtin kollha, kemm tajbin u kemm ħżiena, u immedjatament wara isir il-ġudizzju universali. Dan juri l-emejjel ta' kull bniedem u r-relazzjoni tiegħu ma' Alla. Hija verità li ssejħilna għal konverżjoni tul iż-żmien it-tajjeb, il-jum tas-salvazzjoni. U San Pawli jgħidilna li issa huwa iż-żmien it-tajjeb. Issa huwa jum is-salvazzjoni. Il-kredu tal-Apostli l-istess bħal l-aħħar ktieb tal-Bibja jagħlaq bil-kelma ludija Amen. Hija kelma nużawha ta' spiss ukoll fit-tmiem it-talb. Anke meta nitqarbnu għall-kliem tal-Ministru il-ġisem ta' Kristu, aħna inwieġbu wkoll bl-istess kelma Amen. Bil-ludi il-kelma Amen għandha l-istess erq tal-kelma nemmen. Bekk meta ngħiduha inkunu qed nuru is-solidalità u l-fedeltà tagħna għal dak li nkunu tennejna. Il-kelma Amen tesprimi kemm il-fedeltà ta' Alla magħna, kif ukoll il-fiduċja tagħna fih. L-ammen tagħna fit-tmiem il-kredu
ittenni u twetta l-ewwel kelmiet li bdejna bihom. Jiena nemmen. Hija l-iva tiegħi lill-Alla. L-iva tiegħi għall-kliem, għall-wediet, għall-kmandamenti tiegħu. L-amment fisser il-fiduċja sħiħa tiegħi fih li ħalaqni, fih li fdini u fih li qaddisni. Għalhekk il-ħajja tan-nisrani trid tkun ammen kontinwa u imġedda f'kull ċirkostanza ta' ferħ u anke ta' niket, ta' saħħa jew ta' mart, ta' ħajja jew ta' mewt. Ġesu Kristu huwa hu nnifsu l-ammen. U l-ammen definittiva tal-imħabba tal-Missier għalina. Iżda Ġesu hu wkoll bħala l-uniku medjatur għalina jieħu l-ammen tagħna u jwassala għand il-Missier. Fi Kristu kull wegħda ta' Alla saret ifa. U għalhekk li kull min jemmen fi Kristu jkun itenni l-iva tiegħu lill-Missier. Bl-ammen sinċiera tiegħi inkun jien ukoll qed nagħmel bħal Marija. U lill-Alla ngħidlu hekk ikun. Ħajkun li trid